Fil-jiem li għaddew il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar 10 proposti maħsuba biex pajjiżna jkollu tmexxija tajba li twassal għal kontabilta u trasparenza. L-eks Ministru Avukat Joe Micallef Staffrace serva bħala membru parlamentari għal 14-il sena. F'kummenti ma' One News huwa qal li dawn il-proposti kien hemm bżonnhom. Kien hemm bżonna għaliex ir-rispett lejn il-Parlament naqas. Naqas prinċipalment ħtija tal-gvern preżenti. Illi il-Parlament sar is-seftur tiegħu, is-seftur tal-gvern. Mhux dik aħna ngħidu l-sovranità tal-Parlament. Dik l-idea naqset ħafna. U darajnieh it-tiġbid li sar meta jsiru s-seduti vakanzi twal x'mozzjonijiet jitresqu għal konvenjenza tal-gvern bħala partit. Proposta li spikkat kienet dik li l-membri parlamentari jitħallsu biss għas-seduti li jattendu għalihom. Joe Micallef Staffrace jgħid li din il-proposta hija pożittiva għaliex il-Parlament ikun aktar effiċjenti, l-aktar fejn tingħata informazzjoni fil-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari. Hija tfisser serjetà ta' lider. Min se joħroġ għall-politika, min jambixxi li jkun fil-Parlament, min jgħid li tkun irid jaqdi, sewwa, Joseph Muscat mill-ewwel qed jgħidu x'jistenna minnu. Dwar il-proposta li ma tingħata l-ebda żieda fis-salarji lil politiċi, Joe Micallef Staffrace jgħid li fis-sitwazzjoni finanzjarja li ninsabu fiha ma nistgħux nippretendu li n-nies jagħmlu s-sagrifiċċji u l-membri parlamentari le. Is-sitwazzjoni finanzjarja rridu ndħluha bir-ras, id-dejn nazzjonali kienu nafu kemm qed jikber u biex tistenna sagrifiċċji ma ħadd ieħor, ma tix imbagħad il-membri parlamentari ma jkunux parti minn dawn is-sagrifiċċji. Micallef Staffrace jżid li jaqbel li titneħħa liġi ta' preskrizzjoni għal politiċi dwar reati relatati mal-korruzzjoni l-aktar għaliex ħafna drabi min ikun f'pożizzjonijiet simili ikun jaf jagħti sew dak li jagħmel. Dwar il-liġi tal-whistleblower jgħid li huwa fl-interess pubbliku li din il-liġi tiddaħħal. Inti bħala gvern fl-interess pubbliku tgħidu jekk inti tgħidli il-verità kollha u ħadd ikkopera biex tkun selettiv fil-verità kollha, jien lilek intik il-maħfra ħalli bl-iskop illi jien nfejqa l-pjara sħiħa. Ifisser għaliex il-proposta biex jiddaħħal kummissarju għall-standards li jissorvelja l-membri parlamentari u l-membri tal-kabinett hija tajba. Il-membru parlamentari qiegħed u l-Ministru biex il-poplu ħares leħ u jieħu eżempju tajjeb, mhux biex il-poplu ħares leħ u jitkaża. Sa dan it-tant fl-editorjal tiegħu il-ġurnal The Malt Independent jilqab b'mod pożittiv id-diskussjoni dwar tmexxija aktar kontabbli, b'mod partikolari l-miżura dwar il-ħlas lil membri parlamentari skont l-attendenza tagħhom, għaliex jgħid li dawn għandhom jinżammu responsabbli iktar u iktar wara s-sena li għadha kemm għaddiet. It-tisħiħ tal-Parlament għandu jżid il-fiduċja tal-poplu f'din l-istituzzjoni u fil-politiċi nfushom, jgħid l-editorjal tal-ġurnal The Malt Independent.